L-amministrazzjoni tal-Partit Laburista ltaqet ma' tmexxija tal-Kamra tal-Kummerċ dan bħala parti minn eżerċizzju ta' konsultazzjoni wiesa li qed iwettaq il-Partit Laburista. Waqt din il-laqgħa ġew diskussi bosta temi differenti li jaffettwaw direttament lil pajjiżna fosthom is-sitwazzjoni tal-COVID-19 u l-effetti kollha li ġabet magħha l-ekonomija ta' pajjiżna u kif ukoll l-edukazzjoni. One News ħa reazzjoni tad-deputat mexxija l-affarijiet tal-Partit Laburista Daniel Mikallef e kif sostna l-importanza ta' dawn il-laqgħat bilan li jgħinu fil-formazzjoni politika tal-Partit Laburista. Hawnhekk fil-laqgħa li kellna llum ma' Chamber of Commerce kienet laqgħa tajba ħafna fej fil-verità għandna ħafna prijoritajiet li huma konverġenti, prijoritajiet li jħarsu lejn is-sitwazzjoni ekonomika u l-isfidi anka li ġabet magħha il-pandemija, ma iżda iktar mill-isfidi biss qed inħarsu lejn l-opportunitajiet. Minnaħa tagħha permezz tal-Kap Eżekuttiv l-Inġinier Edward Ketuti, il-Kamra tal-Kummerċ faħret il-proċess ta' konsultazzjoni li qed jagħmel il-Partit Laburista permezz ta' fori politiċi li ħoloq. Il-partit ukoll qed jagħmel inizjattiva ġdida fejn għandu 10 temi u b'sistema simili qed jiġbor l-idejat u l-viewpoints biex imbagħad fl-aħħar joħorġu b'suġġetti tematiċi li jistgħu jintużaw biex inkomplu flimkien ma' msiba soċjali mal-gvernijiet mal-bodies kollha ninfluwenzaw l-eżitu tal-pajjiż biex nimxu l-qudiem.